Kienu għal-ħabta ta' 11 tal-ħadd bil-lejl kien dingi mimli bl-immigranti wafqet mal-blat fil-bajja tajntu fiħa magħrufa bħala ta' taħt ir-Rivjera Martinique. One News tkellem ma' Xami li dak il-ħin inserta kien fil-bajja. Jana kont ma' l-ħabib tiegħi Sudaniż, konna ma' ħabib tagħna Maltin u xi nas ftit mill-Ewropa mill-Ispanja u hekk konna ħabib kollha qed nagħmlu barbecue l-baħar intu fiha. U f'daqqa hekk qed nisejru biex nieklu daħlet id-dajsa. Xami irrakkontanna l-istat ta' wieħed mill-immigranti. U kanu waħed ukoll naħseb iżbaralu xi ħadd il-Libja x'għandu daqqa f'daħru bil-gan u ġab id-dajsa l-istess u ma kanx jiflaħ ħafna għax vera kan fil-bariklo. B'kollox daħlu Malta 67 raġel u 20 mara kif ukoll 3 tfal żgħar. Kollha ġew identifikati li huma mis-Somalja. Dak il-ħin fil-bajja kien hemm grupp ta' persuni li kienu qegħdin jattendu attività kulturali u oħrajn għall-barbecue. Kienu huma li taw l-ewwel għajnuna lill-immigranti fejn tawhom x'jieklu u jixorbu. Il-liki li kanu jridu jaklu fil-biċ, badu jagħtuhom il-ma. Fuq post intbagħtu l-pulizija, żewġ patrol boats tal-forzi armati u żewġ ambulanzi. 4 immigranti fosthom mara tqila ittieħdu l-isptar għal kura. Issa tal-15 mara kam minnhom 4 nisa brignet u kanu vera għadin gravi ħafna. Naqas jistgħu jimxu kollha għadin fil-bariklo kanu. Meta tkellmu mal-pulizija, l-immigranti qalu illi magħhom kien hemm 7 oħra illi mietu waqt il-vjaġġ bil-katavri tagħhom jintefgħu il-baħar.